Il-kap nazzjonalista Bernard Grech għażel li ma jitkellimx fid-dibattitu parlamentari li sar fuq 3 seduti dwar il-liġi fuq l-użu responsabbli tal-kannabis. Bosta nies li jsegwu l-Parlament u l-iżviluppi marbuta mal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż innutaw dan u għarfu l-iskumdità li nsab fiha l-kap tal-Oppożizzjoni li spiċċa bla direzzjoni fuq is-suġġett. Fid-dibattitu parlamentari li beda 3 tal-ġimgħa l-oħra u ntemm fil-jum ta' 2 ta' din il-ġimgħa, mhux biss ma tkellimx Bernard Grech iżda mid-deputati nazzjonalisti kienu biss 3 deputati li qamu jitkellmu. Dan għal kontrarju tan-naħa tal-Gvern li apparti li tkellmu l-Prim Ministru Roberta Bela u l-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici li preżenta l-liġi fil-Parlament, kien hemm 7 deputati oħra. L-imkejjen tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li wara ir-rebus li għamlu fuq il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis, Grech suppervja u ma rridx la jitkellem u jħalli ħafna oħrajn jitkellmu. L-istess imkejjen qalulna li l-pariri li nataw lill-kap kienu l-inqas ma jitkellem fuq is-suġġett iżjed aħjar. Dan anki fis-sfond tal-editorjal tal-ħadd li għadda fuq l-lum fejn intqal li l-Grech li affiġa bil-kbir. Intant il-medja fosthom anke dik indipendenti rrapportat dettalji ta' ġlied u nuqqas ta' tmexxija li kellu Bernard Grech dwar il-liġi proposta mill-Gvern fuq l-użu responsabbli tal-kannabis. Fost oħrajn għarfu dikjarazzjoni li għamel Bernard Grech qabel ma tkellem mal-grupp parlamentari tiegħu u li fih qal il-Gvern ikkupjah iżda mbagħad kien kostret li joħroġ qatta biċċiet il-liġi. Sa wara li ħareġ ibiddel il-pożizzjoni tiegħu, Bernard Grech baqa' jrid il-mertu. Hawnhekk int kont qed li kkupjawk, allura inti kontra l-proposta tiegħek stess? Hawnhekk tara, kkupjawk inti. Allura kontra l-proposta tiegħek stess? Dak li propona l-Gvern fl-abbozz kellu iva xi punti li fil-fatt jien indikajt li huma f'direzzjoni li tista' tgħin. Il-pożizzjoni inizjali ta' Grech li joħroġ favur kienet waħda ta' konvenjenza kif il-Malta Today tant dettalji tal-laqgħa taħraq ta' grupp parlamentari li fiha ġiet imposta oppożizzjoni kontra mill-fazzjoni li poġġiet lil Bernard Grech kap. Fil-fatt kien kostretti ċedu jagħmel dak li jgħidulu, Bernard Grech ġie rapportat jgħid li qal lid-deputati li attendew għall-laqgħa biex ma jiġux isemmulu xi riżultati ieħor ta' xi survey. Għal dan il-kumment ta' Bernard Grech għam furur kbir fil-laqgħa tal-grupp parlamentari bid-deputat nazzjonalista Mario Gallia iwieġbu jgħidlu kif ma tistħix tiġi hawn takkużana bir-riżultati ħżiena tas-surveys, għalfejn ma tirrikonoxxix li xebbajtna tiġi hawn kollox lest mingħajr ma qabel tiddiskuti magħna. Il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis issa tinsab quddiem il-Kumitat Permanenti għal konsiderazzjoni ta' bozzi ta' liġi biex imbagħad tgħaddi għal vot fl-istadju tat-tielet qari. Bil-Prim Ministru jgħid li l-Gvern għandu l-kuraġġ li jwettaq bidla favur soċjetà iktar ġusta. Din relazzjoni sinċira li għandna mal-poplu Malti żammejnija quddiem għajnejna qabel fassalna din il-liġi u se tibqa' ċentrali din relazzjoni ta' onestà u ġenwinità man-nies se tibqa' ċentrali f'kull bidla oħra tkun xi tkun, f'kull bidla oħra li rridu nġibu f'pajjiżna. Sur President, aħna rridu li jkollna Malta li tagħder u mhux li tikkundanna lin-nies. Aħna rridu Malta li tkun aktar ġusta, Malta li tkun aktar ħanina, Malta fejn is-sens ta' ġustizzja jirrenja għaliex nemmen li bekk verament nistgħu nitkellmu dwar Malta u għawdex aħjar li rridu għal uliedna.